kif ġabed naglobu dil-coronavirus, ux? Għajla se tattaddinna minn moħna li 50 tiem konna se nispiċċaw imsakrin id-dar. Nitkellmu għahedna, jew ma' toilet paper. Blat ħul u il-bot, jew ribwis, najduwa, tal-eċ istana. U l-għar ħaġa li jista jiġri l-ek hi, li s-sipruħek, waħdek. Qalbek maqtuwa, tipprova s-solvi problemi bla soluzzjoni li qed jafġuk u titkellem biss miegħek innifsek. Waħdek tibqa' ddur dawra tont, tirrepeti l-istess affarijiet. U l-kobba flok tinħall, aktar titħabber. U tissikka. Veru? Il-klipu ma barka mis-sema għalija. Biss ikun hemm waqtiet meta tkun tinħtieġ dak il-kuntatt uman għax meta titkellem il-problemi għandhom ħabta jiħfiefu jekk ma jisfhumawx fix-xejn ukoll. We connect. Għad smajtu biha? Le. Se tisimgħu issa. We connect huwa servizz ġdid online u mingħajr ebdaħlas. Imniedem il-Fondazzjoni Fidem. Fejt il-taq maħbib ġodda, titkellem maħħom, issib korsijiet biex tiskopri lilek innifsek u tal-inti moħbija, titgħallem u ssir taf affarijiet ġodda u saħan sitra ta' tisemek b'mod pożittiv. Barra minn hekk tista' segwi klassijiet ta' kiesaħ, ta' yoga, pilates u oħrajn. Kull ma trid tagħmelu li tafas il-buttuna biex issir membru. Issib ukoll spalla professjonali ma' min bl-aktar mod konfidenzjali tista' tiftaħ qalbek. U ssib faraġ u pariri għall-ħajja aħjar għax ngħidwa min m'għandux problemi l-aktar dawn iż-żminijiet. Tista' iċċemplu kuljum bejn id-disa ta' filgħodu u s-seba' ta' filgħaxija. Mhux tajjeb lew. Sissa l-korona għadna ma sibniex tarfa. Imma We Connect qed joffru għajnuna għall-problemi li ġabet magħha bħal depressjoni u s-solitudni, kif ukoll dawk legali. Dan hu servizz għal kulħadd għax minn esperjenzi li għaddejt minnhom meta kont iżgħar. Nista' ngħid li problemi bħal dawn m'għandhomx età. Niftehmu, hemm taqsima apposta għal nies vulnerabbli bħali. Għax issa jilli li nost bħala senior citizen. Anzjan trittajt. Anzjan. Allura? Għax għandhom ħafta jinsewna dawk li għadhom jitħabtu mal-ħajja imsigen. U issa, bis social distancing, ġejra aktar globu. Ara, jena nista' nibqa' dejn nispjega. Għalli għalija. Imma l-aħjar li tagħmlu bħali. Fittxu www.weconnect.org.mt fuq l-internet. Duru dawra is-sajt u mbagħad ħafsu l-buttuna biex issiru membri. U ssibu dinja ta' solidarjetà u ħbiberija tistennikom mingħajr ebda ħlas, eh? Għalli tkunu pożittivi. Kekettini, xbin, tlaqna lejn id-dar, eh? Għalġiet tagħna stess, sewwa. U bejnietna nixtieq immur nagħmel ftit pilates. Ma We Connect. Tixtieq. Kiesaħ, trid tkun pożittiv fid-dinja. U fejn tinħtieġ? Tfittex lajnuna billi tingħaqad ma. We Connect. Unite, Connect, Change. By Fidem Charity Foundation. Bil-ħaq. We Connect issibu kemm bil-Malti u kif ukoll bl-Ingliż. Biex jista' jinqeda' kulħadd tu. Please. Kemm ta' fas buttuna. Bil-ħaq. Se jibda jkun hemm jien, ta'? Indur ma' Malta. Ħalqabel. Ciao!